Insemmilkom u l-għodwa tajba l-kulħadd, jina Fader Gillen Kamilleri u ġejt ordinat saċerdot minn Monsignor Arċisqof flimkien ma' żewġ sħabi oħra bħallum 3 ġimgħat. Tul id-djakonat kont qed inservi fil-parroċċja ta' San Sebastian f'Għall-Qormi u issa bħala saċerdot qed nibda nservi fil-parroċċja tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Hekk illum bħala Knisja nagħmlu t-tifkira ta' San Carlo Lwanga u sħabu. Hekk lejn l-aħħar tas-seklu 19, is-Sultan Mwanga tal-Uganda qatel ħafna nsara fosthom lil San Carlo Lwanga u 21 minn sħabu oħra. Hekk dawn ħadu l-martirju għaliex ma qadux għal dak li ried is-sultan tagħhom u fosthom qatalhom rashom u anke ħaraqhom ħajjin. Hekk dawn ġew kanonizzati wkoll mill-Papa Pawlu VI. Hekk aħna wkoll niftakru li bħala martri forsi ma neħdux il-mewt il-martirju tad-demm imma aħna xhieda dak kollu li naħsbu, ngħidu u nagħmlu fil-ħajja tagħna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, Int għamilt mid-demm tal-martri żerrija tal-insara. Fit-tieba tiegħek għatina li jkun hemm dejjem kotra kbira ta' frott fil-Knisja li l-għalqa qaddisa tiegħek, msoqqija bid-demm ta' San Carlo Lwanga u sħabu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Inrodlok ħajr u nfaħrek u nbierek l-isem tal-mulej. Meta kont għadni żagħżugħ qabel ma bdejt nivvjaġġa, fittixt l-erf bid-dier fit-talb. Quddiem it-tempju kont nitlob għalih u nibqa' infittxu sal-aħħar. X'in tiżar id-dilja sa ma ssajjar l-għeneb, qalbi kienet titenna bil-erf. Meddejt riġli f'modija dritta. Min żożiti kont insus warajh. Tajtu ftit widen u natali, imma sibt għalija ħafna talim. Bih imxejt il-qudiem, lil min tani l-erf glorja natih. Għax għandi f'moħħi li nġib ruħi bil-erf u sirt ħerqana tajjeb u ma jkollix għax nistħi. Tħabat ħafna biex nikseb l-erf u ħarist il-liġi bir-reqqa. Irfajt idejja l-fuq u bkejt għax ma kontx narfu. Mexxejt li l-nifsi lejn l-erf, imma sibtu fis-safa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx flimkien. Il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandamenti tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Flimkien, il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l-dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Flimkien, il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Eżes mid-deb l-aktar fin
oħla mill-lasel u mill-qtar tax-xeda. Flimkien, il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Kull ma tagħmlu, roddu ħajr l-Missier permezz tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu mill-ġdid marru Ġerusalemm. Kif kien qiegħed idur fit-tempju resqu fuqu l-qassisin il-kbar u l-kittieba u x-xjux u staqsewh: Int bliema seta' qiegħed tagħmlu dan kollu? U min tajilek din is-seta' biex tagħmlu? Ġesu qalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda jien. Weġbuni għalija u ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-Magħmudija ta' Ġwanni kienet ħaġa ġejja mis-sema jew mill-bnedmin? Weġbuni. Dawk bejnhom u bejn ruhom bdew jirraġunaw u jgħidu: jekk inweġbuh mis-sema jgħidilna mela għaliex ma ammintuhx? Mela ngħidu mill-bnedmin? Huma kienu jibżgħu min-nies għax kulħadd kien iżomm li Ġwanni kien ta' bilħaq profeta. Għalhekk li Ġesu weġbuh qalulu ma nafux. U Ġesu qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kwistjoni kollha f'din is-silta tal-Evanġelju iddur ma' ħaġa waħda: is-seta' jew f'kelma oħra l-awtorità. X'awtorità kellu Ġesu bliema seta' kien qiegħed jgħallem u jfejjaq. Għall-qassisin il-kbar, il-kittieba u x-xjux, l-awtorità kienet tfisser poter, dominju. Sempliċement min se jirrenja, min se jkun fuq. Imma Ġesu kienet ċara li l-awtorità kienet relazzjoni ta' mħabba bħalma dik bejn il-missier u l-iben. Huwa għalhekk li Ġesu qajjem din il-kwistjoni ta' Ġwanni il-Battista biex iweġibhom, għaliex kien permezz tal-Magħmudija li jerġgħu jitwieldu bħala quliet Alla. Hekk meta nħarsu lejn is-seta' lejn l-awtorità ta' Ġesu, irdu niftakru l-karattru tiegħu. U minu Alla. Hekk fil-Ktieb tal-Eżodu fl-Antik Testament fil-Bibja, Alla stess meta ta' it-twavel il-ġodda tal-liġi tiegħu lil Mosè, xandar l-isem tal-mulej u għalhekk: Jahwe, Jahwe, Alla li jader u jħenn, tqil biex jadab u kbir fit-tjieba u l-fedeltà. Mela dan hu l-karattru ta' Alla tagħna. Din ma kienx l-ewwel darba li l-qassisin il-kbar, il-kittieba u xjux semgħu lil Ġesu jitkellem, imma xorta ma setgħux jirrealizzaw jew aħjar ma ridux jirrealizzaw il-verità fuq Ġesu x'kienet. U din kienet in-nuqqas ta' umiltà min-naħa tagħhom. U l-istess aħna, jekk nisimgħu biss il-kliem ta' Ġesu mingħajr ma jkollna l-fiduċja, is-sempliċità u l-umiltà li nisimgħu kliem Ġesu, qatt mhu ser jilħaq u jolqot lil qalbna. Hekk jibqa' biss tagħlim tal-moħħ stejjer u avvenimenti li ġraw 2000 sena ilu u ma niżlux fil-qalb. Hekk dak il-vjaġġ li kultant mhux kulħadd lest li jagħmlu li mill-moħħ ninżlu għall-qalb. Forsi li jitlob impenn, commitment, serjetà u anke sagrifiċċju. Il-qassisin il-kbar, il-kittieba u x-xjuħ kellhom it-tweġiba qudiemhom lil Ġesu, imma qagħdu jitkellmu jitħattu bejniethom minflok. U aħna wkoll meta nkunu infixklin minħabba xi ċirkostanzi tqali jew diffiċli fil-ħajja tagħna, meta nkunu konfużi jew inkwetati, fuq min inserħu? Inserħu fuq ir-relazzjoni tagħna ma' xulxin jew nkella fuq dik ma' Ġesu. Nidħlu fid-dialogu miegħu fit-talb. Aħna nafu li Ġesu huwa dak li jaf kollox li għandu s-seta' u l-awtorità kollha u wkoll huwa mimli mħabba għalina. Għalhekk fiduċja nafdaw li huwa għandu tweġiba għalina għad-diffikultajiet tal-qalb tagħna. U jekk qalbna tkun miftuħa għalih u mhux moħħna biss, Ġesu għall-kontra ta' dak li għamel mal-qassisin il-kbar, il-kittieba u xjuħ li ma kellimhomx fl-aħħar ma weġibhomx, lilna jkellimna u jweġibna fil-qalb tagħna.
Aziz Ġesu, ejna nintelqu kollna kemm aħna. Il-jien, il-ħajjitna kollha tagħna dejjem iżjed lilek u lilek biss. Enna nelbu kull dnub li jżomna bot minnek u ħallina nikbru fiċ-ċertezza li inti tħobbna. Mulej għenna biex illum bil-grazzja tiegħek nippruvaw naffaċċjaw kull deċiżjoni li tiġi għalina billi l-ewwel niġu għandek. Nitkellmu miegħek fit-talb, b'umiltà, fiduċja u sempliċità. Aħna niftakru llum fil-qlubija li wrew iż-żgħażagħ insara tal-Uganda 100 sena ilu li biex iżommu bla mittifes is-safa ta' ruħhom ma ċedewx għax-xewqat ħżiena tas-sultan tagħhom u soffrew il-martirju aħrax, nitolbu lil Alla jwettaq il-Knisja tiegħu fil-pajjiżi kollha tal-Afrika biex is-saltna ta' Kristu tikber u tissaħħaħ ukoll fost dawk il-ġnus. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek fl-Afrika, ħarisha minn kull deni, kabbara dejjem iżjed u żomma fl-imħabba perfetta tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biet minn fostna l-insara, kull tal-imqarriqi u kull imġiba mhux sewwa biex nkunu safja u bla tebqa' quddiemek fir-ruħ u l-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Iftaħ id-dirajn tal-ħinina tiegħek għal dawk kollha li ħallew din id-dinja bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dawwa l-fema ta' setanin kollha fil-pajjiżi tal-Afrika biex jarfu ġdid kbiru għalihom it-talim tal-Evanġelju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talina qatt ninsew id-dmir tagħna li ngħinu bit-talb tagħna il-Knisja fid-dinja kollha biex il-bxara tajba tasal ukoll il-ġnus pagani tal-Afrika u tad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskitta qalbna nagħmlu t-talba tagħna lill-Alla l-Missier. Mulej Alla li tista' kollox wettaqna bil-grazzja tiegħek biex bla biża ta' xejn dejjem nagħtu xhieda tal-kelma tiegħek quddiem id-dinja u ma nonqsu qatt mill-fedeltà tagħna għall-kelma li tajnik fil-magħmudija. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej inti tajt lill-qaddisin martri l-grazzja li jażdu l-mewt biex ma jidinbux. Ilqa' sagrifiċċju li sejrin noffrulek biex fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li aħna wkoll nagħtu ruħna għalik biss u naqduk madwar l-artal tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr.
Għaliex San Karlu Lwanga u sħabu ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil mununieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U noddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, ingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la taħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-midġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares in il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja
ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bil-misteri qaddisa tiegħek, aħna nfakru r-rebħa tal-qaddisin martri tiegħek. Nitolbuk biex dan is-sagrament jimla lilna bil-qawwa bħalma qen lilhom jissapportu tbatijietom, ħalli fost it-tiġrib kollu tagħna nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi u fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum.
It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta stidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misterum tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misterum tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa
in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twellet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħuma fil-paċi, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu wilqat tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewkuba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana
Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana ml-Isla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tar-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa u Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Carlo Lwanga u sħabu. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha,
Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.